Pajjiżna qed jonfoq 6% tal-ġid nazzjonali fuq l-edukazzjoni, 1% aktar mill-medja tal-Unjoni Ewropea. Minkejja dan l-aħħar rapport tal-kumpanija McKinsey minn 5 livelli li jibdew minn livell ħażin għal livell eċċellenti ipoġġi s-sistema tal-edukazzjoni Maltija fit-tieni l-inqas livell, dik ta' mhux ħażin. Il-kellim ewlieni għall-edukazzjoni Evarist Bartolo qal li pajjiżi li qed jonfqu daqsna bħal Latvja, Litwanja u Polonja qed jiksbu riżultati aħjar minnha. Però meta nitqabblu ma' pajjiżi oħra li qed jonfqu bħalna li qed jonfqu jiġifieri 6% tal-GDP, hemm sistemi edukattivi li qed imorru qed jagħtu riżultati aħjar minnha. Evarist Bartolo qal li l-ispiża fuq l-edukazzjoni m'għandix titnaqqas, iżda għandhom jintużaw ir-riżorsi disponibbli b'mod aħjar. Bartolo qal ukoll li hu inkwetanti li 37% tal-istudenti f'pajjiżna ma jkomplux l-iskola fuq livell terzjarju, aktar mid-doppju tal-medja Ewropea. Evarist Bartolo esprima l-importanza li għandu jingħata l-Ingliż bħala lingwa li bija nitalmu, kif ukoll l-importanza li għandhom jingħataw suġġetti bħal huma l-e-learning u xjenza fl-edukazzjoni primarja. Il-kellim ewlieni għall-edukazzjoni ogħla, l-Università, ir-Riċerka u l-Kultura u Bonnici ikkwota r-rapport tal-World Economic Forum li fih Malta niżlet post fil-lista tal-kompetittività u issa tinsab fil-51 post. Rapport ieħor din id-darba maħruġ mill-Kummissjoni Ewropea li jissemma wkoll minn Bonnici juri li pajjiżna jinsab fl-aħħar post fejn tidħol ir-rata ta' żgħażagħ li jispiċċaw l-iskola post-sekondarja. Brata ta' ftit aktar minn 52% meta l-medja tal-Unjoni Ewropea hi ta' 78%. Il-Kummissjoni Ewropea qalet li l-Gvern mhux ikun biżżejjed ambizzjuż fil-miri tiegħu għall-edukazzjoni. Nġibu lil kulħadd on board u bħala pajjiż nagħmlu sforz kollettiv biex radikalment intejbu dan il-qasam. Dan jrid isir ukoll b'aċċent fuq id-dimensjoni soċjali biex ma nibqgħux naraw oqsma tal-pajjiż li għalihom università setet qatt ma nbniet. Il-kelliema Laburisti qalu li l-Partit Laburista se jkun qed jgħaddi l-proposti tiegħu biex jiġu kkunsidrati għal kurrikulu nazzjonali ġdid.